Intħil politiku sfaċċat fil-qasam tas-saħħa żvelat mill-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija il-Professur Stephen Brincat, sitwazzjoni li waslitu biex jirriżenja mill-kariga li kien ilu jservi fiha għal 13-il sena. Mal-Gazzetta Malta Today il-Professur Brincat jgħid li l-intħil fuqu ma kien jispiċċa qatt mill-post ta' fejn se jkun offrut is-servizz tal-onkoloġija għal ordnijiet mid-Dipartiment tas-Saħħa ta' min għandu jiddaħħal għal kura tal-kanċer u min għandu jindbat id-dar. L-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija jgħid li l-politiċi involuti fl-intħil issa għandhom jerfgħu ir-responsabbiltà għall-iżbalji li qed isiru wara li njoraw il-pariri tal-esperti. Il-Professur Stephen Brincat irriżenja l-ħamis li għadda u f'kummenti ma' One News qal li l-Gvern ħela snin u flus prezzjużi għal kura tal-kanċer. Insista li t-tibdiliet li saru fil-qasam tal-kura tal-kanċer ma kinux grazzi għal Ministru Joe Cassar, imma l-professjonisti li dejjem huma lesti introduċu kura ġdida minkejja l-gambetti kollha. Mal-Malta Today jispjega kif huwa dejjem oġġezzjona li jagħti servizz li għal raġunijiet mediċi ma jkunx sejf fuq il-pazjenti.